Jekk ninżel jien, jinżel kulħadd miegħi. Hekk saħaq darba minnhom Jorgen Fenech meta kienet ikellem lit-tabib tiegħu emozzjonat fil-qorti taħt ġurament. It-tabib Adrian Vella iddikjara li Keith Schembri taħ numru ta' karti biex jagħtihom lil Jorgen Fenech, ħaġa li Schembri kien ċaħad taħt ġurament. Vella stqar li kif wassal il-karti f'Portomaso, Schembri u Fenech ikkomunikaw permezz ta' telefonata li ħadet madwar 3 minuti. F'rakkont ta' episodju ieħor, Adrian Vella saħaq li Keith Schembri qallu biex ma jiftaħ lil ħadd, iżda x'kien sar jaf li l-pulizija kienu wara l-bieb qallu biex jiftħilhom u jagħmel li jgħidulu. It-tabib Vella saħaq li qabel ħassar il-WhatsApp minn fuq il-mobile. Waqt li kienet jixed fil-qorti hekk kif l-4 filgħodu komplet il-kompilazzjoni tal-imprenditur Jorgen Fenech li jinsab akkużat b'kompliċità fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, it-tabib ta' Keith Schembri u Jorgen Fenech saħaq li meta kien interrogat mill-pulizija, il-kummissarju ta' dak iż-żmien Lawrence Cutajar ajru giddieb meta semma lil Keith Schembri. Kien lejn l-aħħar tas-sena li għaddiet li feċċi sem it-tabib Vella meta allegatament wassal messaġġ permezz ta' ittra mingħand Schembri lil Fenech waqt li dan tal-aħħar kien diġà arrestat mill-pulizija. Din l-ittra kienet tinkrimina lill-eks deputat mexxej Laburista Chris Cardona. Vella qal li meta fuq istruzzjonijiet ta' Jorgen Fenech mar id-dar tal-ex Chief of Staff ta' Kastilja, Keith Schembri fil-Melliħa, Schembri qallu biex jieħu xi karti li kienu fuq l-iskrivanija wiċċhom l-isfel lil Fenech. It-tabib qal li hu tewa l-karti, poġġihom fil-but u telaq. U baqa' sejjer lejn l-appartament ta' Fenech f'Portomaso filwaqt li kien hemm pulizija barra r-residenza. Ġewwa l-appartament kien hemm Fenech, martu u liedu l-avukat difensur Gianluca Caruana Carin. Jiena tajt il-karti lil Gianluca, qal it-tabib. Vella saħaq li Fenech ħataf il-karti minn idejn Gianluca, bit-tabib jisħaq li Fenech xejn ma der kuntent x'inra x'kien hemm miktub fuq il-karti li taħ Schembri. Vella jikkonferma li f'dak il-mument huwa għadda telefonata li rċieva mingħand Schembri lil Fenech u Fenech mar biex jieħu telefonata privatament imma hu ma jistax jikkonferma li ddiskutew il-kontenut tad-dokument. Intant, l-għada li ġara dan, it-tabib ġie arrestat fis-sija ta' filgħodu mid-dar tiegħu f'San Pawl il-Baħar. Finalment, tul ix-xhieda tiegħu Vella qal li waqt li kienet ikun interrogat mill-ispetturi Keith Zara, l-eks kummissarju Lawrence Cutajar beda jsejjaħlu giddieb meta qallhom li Keith Schembri kien taħ ittra għal Jorgen Fenech. Intant waqt is-seduta ta' tlieta sar magħruf li hemm aktar recordings li għad iridu jinstemmaw, dan wara li nstab file ieħor b'numru ta' recordings li kienu ttieħdu mill-middleman Melvin Teuma. Dan filwaqt li l-qorti aċċettat li l-middleman Melvin Teuma ix-xogħol tal-istat isirlu test psikoloġiku wara li fl-aħħar ġimgħat kien fil-periklu tal-mewt konsegwenza ta' ġrieħ b'daqqiet ta' sikkina li jagħmel fuqu innifsu. Il-kompilazzjoni li se tkompli fil-25 ta' Awwissu qed tinstema' quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello. L-avukati Gianluca Caruana Carin, Marion Camilleri u Charles Merċieqa qegħdin jidhru għal Jorgen Fenech. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-ispetturi Keith Zara. L-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija qed jidhru bħala parte ċivili f'isem il-familja Caruana Galizia.